Il-Gvern ħabbar il-pjan ta' rilaxx ta' miżuri li se jsiru fis-seħħ minn nhar it-2 ta' Mejju sa 28 ta' Ġunju. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ikkonferma li nhar it-2 li ġej se jsir rilaxx ta' miżuri imħabbra aktar qabel. Minn nhar it-2 ta' Mejju se jerġa' jibda it-taħriġ u l-isport f'pajjiżna, it-tagħlim tal-arti u tal-mużew. Minn nhar it-2 se jiftaħ ukoll il-Monti filwaqt li se jkompli l-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex mingħajr restrizzjonijiet u r-restoranti se jiftħu sal-5 ta' nofsinhar. Il-ġimgħa ta' wara, jiġifieri 2-17 ta' Mejju, se jkunu qed jiġu rilaxxati miżuri li għandhom x'jaqsmu mad-djar tal-anzjani, fosthom ħruġ tal-anzjani. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar kif minn nhar it-2 24 ta' Mejju ir-restoranti se jibqgħu miftuħa sa nofs il-lejl, filwaqt li se jiftħu l-pixxini sa 8 ta' filgħaxija. Intqal ukoll kif minn dakinhar se jiftħu l-ġims, se jiftħu ċ-ċentri ta' motul il-jum u se jibda l-isport li jinvolvi kuntatt għal dawk li għandhom il-fuq minn 17-il sena. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar kif imbagħad mit-3 l-1 ta' Ġunju pajjiżna se jilħaq tragward importanti, hekk kif se jiftaħ għat-turiżmu b'mod sigur. Chris Fearn qal kif it-turisti li se jiġu f'pajjiżna jridu juru li tlaqmu jew inkella jkollhom test negattiv eżatt qabel ma jkunu se jivvjaġġaw. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll kif fl-ewwel jum ta' Ġunju se jsiru t-tiġijiet sa 100 persuna fuq ġewwa u 300 persuna fuq barra filwaqt li se jiftħu l-iskejjel tal-Ingliż. Id-Deputat Prim Ministru qal kif fis-7 ta' Ġunju se jiftħu is-swali taċ-ċinema, it-teatri u anke l-bars. Il-Ministru għas-Saħħa qal ukoll li f'dan il-jum in-nies fir-ristoranti jiżdiedu għal 6 persuni ma' kull mejda. Se jiftħu l-gażini u jibda l-isport ta' timmijiet mingħajr spettaturi u se jiftħu l-ħwienet tal-gaming. Intqal ukoll kif minn nhar it-2 28 ta' Ġunju se jkompli l-isport fejn fih isir kuntatt għal dawk inqas minn 17-il sena u se jiftħu l-iskejjel tas-sajf. Id-Deputat Prim Ministru qal kif dan ir-rilaxx qed isir hekk kif il-każijiet attivi neżlin u r-rilaxx qed isir skont l-istudji. Pandemija għadha il-virus għadu fil-komunità, imma n-numri huma stabbli fil-verità niżlin b'mod gradwali u allura da jfisser illi il-miżuri illi bdejna naqsu minnhom fil-ġimgħat li għaddew u kif ħabbarna li ħankomplu naqsu fil-ġurnati li ġejjin dejjem kienu kondizzjonali illi n-numru ma jelux, illi l-rata ta' pożittività ma tolix, l-isptarijiet tagħna jibqgħu leħu. Il-Ministru għas-Saħħa qal li l-attivitajiet tal-massa mhux se jsiru fil-bidu tas-sajf, hekk kif l-awtoritajiet iridu jaraw kif se tkun is-sitwazzjoni tal-imxija f'pajjiżna. Ir-raġuni li maħniex maġlin biex nagħmlu mass activities huwa għax nafu li anke attivitajiet tal-massa waħda jekk ikun hemm spread ġo fiha tal-virus jista' jerġa' jitfana lura ġimgħat jekk mhux xhur. U allura hemmhekk iridu noqogħdu attenti u b'sebgħinej u naslu għal dal-punt b'mod gradwali u b'mod illi huwa studjat. Id-Deputat Prim Ministru qal kif fil-jiem li ġejjin se jsiru diskussjonijiet mal-Kurja dwar il-festi li dawn mhux se jsiru bil-mod kif nafuhom b'mod tradizzjonali.